Waqt attività politika fil-Belt Valletta, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni qed tenfasizza li l-inkjesta maġisterjali dwar loti tal-isptarijiet lil Vital Stewart għandha tiġi ppubblikata minnu fih u dan biex il-poplu jkun jaf jekk l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija u mhix jagħmlu xogħolhom. Qal li l-verità tista' ddum biex toħroġ imma xi darba toħroġ u teħles lil poplu Malti mill-establishment kriminali li qal ħakem il-poter. Dr. Grech qal li l-Gvern qed juża l-karta tal-establishment u mbagħad jaħrab meta jkun mistoqsi minnu l-establishment. Qal li l-establishment huwa minn issa ilu 11-il sena fil-Gvern u jrid jibqa' granfat mal-poter. Min jikkontrolla dak li qal suppost huwa x-xandir pubbliku biex qal jalaq ħalq min ma jaqbilx miegħu u jwassal dak li jrid u biss. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-establishment huwa wkoll min jalaq ħalq u jgħidilha li mhux se tsir inkjesta pubblika fuq il-mewt ta' Bina. Kompla jgħid li l-establishment huwa wkoll min instab ħati minn 3 imħalfin li ħoloq kultura ta' impunità li wasset biex tiġi assassinata ġurnalista Maltija. Min jikkontrolla lill-Pulizija u min kien kompliċi biex juża flus il-poplu biex Vital Stewart ħadu l-isptarijiet. Grech qal li jimnalla kien il-Partit Nazzjonalista li ħadem kontra l-establishment biex dawn ġew lura fidejn il-poplu. Qal li l-establishment huwa min għandu aċċess fuq inkjesta dwar loti tal-isptarijiet minkejja li din għadha mhux ippubblikata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru qed jaħbi u jrid jikkontrolla l-verità billi jattakka u jeddet. Staqsa għaliex qed jibżam il-verità jekk m'għamel xejn ħażin. Kompla jgħid li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u ċert li se jitressaq il-qorti u qal li l-Prim Ministru għandu l-inkjesta fidu u qed jagħmel hekk għax jaf eżatt fih dak li kien deskritt bħala pattim xajtan u li sar lejlet li sar Prim Ministru. Il-Kap Nazzjonalista temm jgħid li l-poplu mill-qut mill-loli tal-ħajja u sostna li issa li ġejja l-elezzjoni, il-Gvern induna b'dan u qed jibgħat iċ-ċekkijiet. Għalli minflok jonfoq l-400 miljun euro lill-kriminali missu qassamhom lin-nies u tal-inqas kien jista' jtihom 2000 euro kull wieħed.